Malta f'żewġ pjattaformi ewlenin tal-arti internazzjonali, il-Bjennale tal-Arti ta' Venezja u l-Bjennale ta' Gwangju tal-2026. F'ta' Venezja se tkun is-seba' darba, ma fil-Bjennale ta' Gwangju se tkun l-ewwel parteċipazzjoni. Il-Padiljun ta' Malta bit-titlu No Need to Sparkle: Experiments in Love and Revolution se jkun ikkurat minn Margherita Poulet, huwa maħluq mill-artisti Adrian Abela, Charlie Kauki u Ray Filvella. Palissa qed naħdmu ħafna fuq il-Paviljun ta' Malta li ħajtella f'Mejju li ġej ġewwa Venezja biex bażikament ikonna paviljun mill-aqwa. Qed naħdmu fuq xogħol pjuttost esperimentali li ħajkun xogħol audiovisiv, però ħajkun hemm anke installazzjonijiet, jiġifieri ħajkun anke fuq livell teknoloġiku naħseb ħajkun esperiment interessanti ħafna. Il-proċess tal-għażla l-Padiljun kien fidejn Dr. Katja Mikallef, il-perit Adrian Mamo u Daniela Zoppardi. Id-debut ta' Malta fil-Bjennale ta' Gwangju bejn Settembru u Diċembru tas-sena d-dieħla se jsir fil-Horangasi Art Polygon Gallery bit-tema You Must Change Your Life. Il-proġett Malti Bejn in Between se jitmexxa mill-artisti Norbert Francis Attard, Sem Alexandra, Julian Vinet u Michael Quinton taħt id-direzzjoni ta' Tony Attard. Jesploraw ir-relazzjoni tista' tgħid b'mod artistiku b'mod kontemporanju bejn Malta u l-Korea t'isfel billi jirriflettu wkoll fuq dak li jorbot ir-ritwal u t-tensjoni marbuta ma' ritwal ma' dak li huwa tista' jorbot kważi l-identità Maltija tal-festa. Il-pubbliku Malti wkoll se jkun jista' jesperjenza xogħol li ħajħolqu dawn l-artisti permezz ta' esibizzjoni diġitali li ser issir ġewwa Valletta Contemporary. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Dr. Luke Dalli, qal li s-sem ta' Malta f'dawn l-eżibizzjonijiet huma riflessjoni tal-ambizzjoni nazzjonali li ssaħħaħ l-eċċellenza artistika u d-dialogu kreattiv fuq livell globali. Żewġ wirjiet li għandhom b'mod internazzjonali huma enormi, huma kbar ħafna. Jekk nibdew Venezja huwa l-ikbar li hawn fid-dinja u ta' Gwangju wkoll huwa l-ikbar li hemm fl-Asja. Jiġifieri aħna ħajkonna preżenza bħala Maltin, bħala artisti, kuraturi u persuni artistiċi u kreattivi Maltin ġewwa dawn il-pajjiżi. Il-Ministru għall-Kultura Wim Bonnici qal li dan huwa pass li se jkompli jsaħħaħ il-preżenza kulturali ta' Malta lil mill-Ewropa. Fl-istess waqt qal li l-Gvern qed isostni l-appoġġ lit-talent lokali li kull ma jmur qed jilħaq livelli għoljin.